Mandy Walwyn mit-tim ta' Xarabank imorru mal-President u mas-Sinjura Bela fl-Ingilterra, fejn se jżuru lill-pazjenti Maltin li qed jieħdu l-kura hemmhekk. Matul din iż-żjara, il-President se joqgħod għand is-sorjiet Maltin. Din Madre Veronika qed tlesti l-aħħar ftit affarijiet qabel jasal il-President. Bunġu Madre, all right. Daqxej mħabta ħib bħalissa, għax daqx jasal il-President. Preparaw. Aħna ferħanin ħafna u għedin preparaw. L-estejtulu l-kamra u xek. Innuqqas il-fjuri naħseb għamilnijom imma. Lill-President jażlulu kamra numru 12. Tajt għaliex. Dal-President number 12. Għax dak 12 fortunat. Mela. U dan il-biljet tal-welcome. Welcome card, mela. Għara xieħlew, ti prepara l-welcome card. Jo, mela, dik persuna mux taċċajta. Barra li ju Ġoċa Bela huwa president u kifinu dal-president, għalina ħaġa importanti. Tiħdu gossi ġifiri ġi otawni. Ħafna, ħafna. Għalina u l-gbifta. Aħna ċkejk ninu. Nitlu fil-kamra tal-President. Il-kamra prezidenzjali din, u xek? Sempliċi imma minn dak li għanna noffru, ġveri. Għandu għawnek għamiltulu jisu tipo sta dizajra u xek? Fejn jgħamil, forsi kun jistu korrubżi jgħamil xie xogħol minn tiegħu, jkun jista' jissenja jew jagħmel xi programma nafx. Ġifieri. F'nofsinhar il-President se jikol mas-sorijiet. Se jikolaw illum għana. Ħaniklu ħana wkoll, intom ukoll. Il-menju allura Jien preferit nagħmel plat spaghetti. Immorru fil-kċina biex naraw il-preparamenti għall-ikla ta' nofsinhar. Hello, Maltija inti. Sisters Lemiza. Sor Leja tgħidilna li meta taħlet soru lanqas biss kienet ta' fis-sajjar. Ra fejn tallimt is-sajjar inti? Jiena ma tħalt soru ma kont naf nagħmel xejn għax kont moħni fil-logħ. U ommi kienet tgħidli dem ma ta' mietet ommi ħowti kien jgħiduli ommi dejjem kienet tistennik li ħajbatuk għax ma tħalt naf nagħmel xejn. Imma bħalmatlek la trid tkompli l-ħajja tiegħek reliġjuża. Tipprova tipprova ma tixtajt ma nafx. Għax hekk tajt ma nafx ma titgħallimx. Illum għamiltu ħażin. U darba għamiltu tajjeb. U mhux dejjem l-istess jiġik dejjem l-istess. U hawnhekk għand il-qaqoċ. Il-qaqoċ ukoll. Niskopru li Suor Leja mhux l-Ingilterra biss serviet, imma kienet anka Ġerusalemm. Għandek aċċentek isu. Għax jiena kont msifra ħafna. Kont Ġerusalemm, Pariġi u Siċilja. U issa qiegħda hawnhekk, kemm ilek hawnhekk? Hawnhekk ili sena ma għamilt 12 sena ilu għamilt 6 snin. Hawnhekk, issa ġejt. Jiġifieri inti bħala postijiet dak fejn jibatuk ikoll. Fejn jibatuk. Bħal meta tkunu soldat fejn jibatek il-ġeneral, tittobdi. U l-ewwel nett jiena dħalt fil-kongregazzjoni biex dejjem kemm nista' jkun inkontajnuna l-kongregazzjoni. Kemm kellek żmien meta sirt soru? Kelli 17 u 4 xhur. Ma jiddispjaċinix. Hawnhekk il-President anka poster għamlulu biex jilqgħu magħhom. Għamilna l-poster, meħba bih tassew, fostna. U jmur ħafna postijiet, imma hawnhekk ħajsib familja tistennieh. Waqt li s-sorjiet jibqgħu għaddejjin bil-preparamenti, il-madre tirrakkonta storja li kull meta tiftakar fiha nistilha xi dema. Tifel żgħir ta' sentej kien ġie mal-mami tiegħu u għad nilgħab miegħu jien niġri warah u dan. Ma qalt li ħadd wassalna sister l-isptar qed reħef xejn qalt li flax qed hemm ngħidli x'għandu dat tifel. Qalt li mela m'għandu ngħid dak għandu kanser fajnejh. U jien bdejt nibki ma' ħadd qed tgħidli x'hekk ma jidirx qalt li m'hemm qiegħed. Qalt li issa ħammur l-isptar qalt li ħajneħħu ilu qalt li mbagħad jagħmel kimo. Ma kien jiġi kull 6 xhur, kull 3 xhur. Għajnu ta' ħġieġ, imma xorta ħelu, kieku taf kemmu intelligenti. Issa dis-sena reġa' ġiet u ġiet tibki.
Għalt li, sister, għalt li, tatajt li xma xinkelma kem rejt nibkien ukoll maħħa, għalt li il-kanser reġa' ħareġ. Jasal il-ħin li tantilhom jistennew. Jaslu l-President George Abela u s-Sinjura Margaret. Taf kemm ilhom jippreparaw lek is-sorijiet? Ħalli għalihom, tas-soltu. Good morning. Mal-President jitlaw wkoll it-tim li qed juħsib l-organizzazzjoni tal-istrina. Darlene, x'ġibt inti miegħek kemm għandek bagalji? ħafna rigali. Narawhom. Fil-bagalji Darlene, Marika, Fabian u l-kumplament tat-tim ma jtellawx ħwejjeġ biss. Naħwa Darlene. Dawn ir-rigali kollha x'inhuma? Mal min huma? Sel għal-pazjenti kollha li hawn magħmulin mill-kok tal-Palazz Sant'Anton, tal-Kitchen Garden. U għamilna xi ħaġa ġibna l-għasel ukoll li jinbiħu ukoll mill-Kitchen Garden, ħalli mbagħad nagħmlu pakkett u ntuhom il-pazjenti meta nżuru l-isptarijiet. U fil-bagalja l-oħra mbagħad għandna soft toys u kodba għat-tfal li hawn. Qabel niġu naraw kemm hawn pazjenti, naraw kemm hawn kbar, naraw skont l-etajiet u nagħmlu rigali accordingly. Intan, jasal il-ħin tal-ikel. Is-sorijiet fil-kċina jibdew ilestu l-platti. Il-President mill-ewwel jibda bl-ewwel żjara tiegħu. L-ewwel post li nżuru huwa l-isptar ta' Neuroloġija f'Londra. Dan l-isptar nazzjonali jaħdmu xi konsulenti u tobba Maltin. Fosthom il-konsulent Dr. Ludwig Zrinzo. Jiena naħdem hawnhekk bħala consultant neurosurgeon, peress li huwa isptar nazzjonali nikkaterjaw għal poplu kbir immens u l-ammont ta' teknoloġija li għandna u li jista' jinvesti fih l-isptar huwa kbir immens. Dr. Zrinzo se jdawwar il-President madwar dan l-isptar, fejn fih bħalissa hemm xi pazjenti Maltin. Niltaqgħu ma' aktar tobba Maltin li jaħdmu hawn. Intqajt jiena ma' tabiba hawnhekk it-tifla ta' Semi Mejla. Ħadd pjaċir ħafna li niltaqa' magħha tiddur magħna hawnhekk u qed tagħmel l-ispeċjalizzazzjoni tagħha hawnhekk ukoll. Hija xi ħaġa li kif gradwat minn Malta immedjatament ġiet hawnhekk. Allura dak ukoll huwa investiment għall-futur għas-saħħa wkoll f'pajjiżna. Peress li jien ovvjament għandi l-eruq tiegħi Malta, ħafna drabi jażlu li jibgħatu l-Maltin hawnhekk. Mhux dejjem nieħu ħsiebhom jiena x'jiena speċjalizzat f'ċertu mart tal-moħħ bħal Parkinson's disease, dystonia u ċertu tumuri tal-moħħ bħal meningiomas u affarijiet hekk. Però jekk il-pazjenti kollu bżonn għajnuna tiegħi nista' naqdih jien. Jekk mhux ta' idejja bil-Malti, nirreferi għal kollegi tiegħi biex jaqdu l-pazjent Malti. Tieħu pjaċir mbagħad tara barra l-pazjenti Maltin illi hawnhekk qed tara konsulent Malti illi opera fuq il-brain illi hija xi ħaġa fenomenali. Tara l-bniedem responsabbli mit-teatru hawnhekk huwa Malti. Allura tħossok verament qiegħed barra l-pajjiż u fl-istess nifs qiegħed at home. Waqt li nkunu Londra, niltaqgħu ma' Olivia Lewis, li bħalissa qed tistudja hawnhekk. Dawn ikunu hawn ġieli familji sħaħ, ġifieri l-mara r-raġel, it-tifel, tifla. Jitilqu kollox, jiġifieri u jiddedikaw ħajjithom hawnhekk. Ninsertaw ukoll il-finali tal-konkors Miss World. Għal dan il-konkors, Malta tkun rappreżentata minn Claire Mary Busuttil.
I am Claire Marie Bizatil and I represent my beautiful country of Malta. Malta. Dan il-konkors, Claire jirnexxila tiġi mal-ewwel 20 f'dak li għandu x'jaqsam ma' talent. Hawnhekk fl-Ingilterra, Claire Marie Busuttil iżżur ukoll il-pazjenti. Xi ħaġa inkredibbli. Kelli iltqajt ma' 112 pajjiż ieħor, ġifieri tfajliet minn 112 pajjiż ieħor, kienu vera rajt kollha kemm huma karattru differenti, żbuħija differenti, ġifieri ma tistax tgħid li dik l-isbaħ jew dik l-isbaħ għax kulħadd għandu l-isbuħija partikolari tiegħu. Qabel inħallu dan l-isptar, il-President Giorgia Bela jippreżenta donazzjoni lill-isptar bħala ringrazzjament tal-li qed jieħdu ħsieb lill-pazjenti Maltin.